Il-ħadd ġie inawgurat is-sit ġdid tal-Ħal Model Flying Association, assoċjazzjoni li tiġbor fi ħdana lid-dilettanti li jiltgħu biex itajru mudelli tal-ajruplani. L-assoċjazzjoni kien ilha żmien biex takkwista din l-art u issa din il-ħolma saret realtà, kif jgħid il-President tal-assoċjazzjoni Arthur Napier. L-aħħar fażi fit-18 ta' Lulju, l-art għaddit lilna permezz ta' kuntratt li tqiegħed dakinhar fuq il-mejda tal-Parlament. Hekk kif saret it-tranzazzjoni tal-art beda x-xogħol fuq il-post li ġie rinovat ħtiġijiet tal-membri, xogħlijiet li saru bl-għajnuna tas-Segretarjat Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport u l-Ministeru għall-Infrastruttura. Nexxielna nikklirjaw ir-runway mill-istorbju li kien hemm fiha inklużi il-containers. Għalkemm is-sit ma kienx proprjetà tal-assoċjazzjoni din għamlet użu minnu sal-2010 meta ttiħditilhom. Issa 6 snin wara, il-Gvern għadda s-sit lura lill-assoċjazzjoni u dan is-sit sar proprjetà tagħha. Is-Segretarju Pier Bonello jgħid li issa għandhom runway ferm aħjar minn kif kienet ftit ta' snin ilu. Llum għandna sajt nistgħu ngħidu hija professjonali għax l-art hija konkos bħal-mettara. Manna ftuħ dawra kollha. Fl-inaugurazzjoni tas-sit is-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka, Innovazzjoni, Żgħażagħ u Sport sostna li dan il-Gvern ser jibqa' jagħti kull għajnuna lill-assoċjazzjonijiet bħal dawn, hekk kif kien iwiegħed fil-manifest elettorali li l-Gvern jgħin sports meqjus bħala minuri.